Il-web tal-grupp parlamentari nazjonali sta David Aġus qal li mhux xogħlu jinvestiga l-emails li jkun irċieva. Dan meta mistoqsi dwar emails velati l-ħadd fejn uraw kif whistleblower fl-iskandlu t'Għawdex kien infurmah kif ma kienx tħallas ta' xogħlijiet li jagħmel. Dawn l-emails kienu pubblikati jumejn wara li David Aġus kien qal li sar jaf mill-gazzetti b'dak li kien għaddej f'Għawdex. F'Għawdex għaddej investigazzjoni dwar allegazzjonijiet li r-raġel tal-eks ministru Giovanna De Bono kien jibgħat kontratturi jagħmlu xogħol mhux skont ir-regoli tas-servizz pubbliku u fil-privat. Xogħlijiet li għalihom kien iħallas il-Ministeru t'Għawdex fuq irċevuti tax-xogħol li tapparsi jkun sar għall-istess ministeru. Fl-emails jidher biċ-ċar kif il-kuntrattur kellem lil David Aġus dwar xogħol li jagħmel fl-arb u saħansitra batlu ritratti tax-xogħol li jagħmel. Fost oħrajn il-kuntrattur qal li b'dan ix-xogħol għamel lis-sindku iktar popolari. Ma' Times of Malta Aġus żied jiġġustifika l-aġir tiegħu billi qal li l-emails mill-kuntrattur irċivihom meta l-Partit Nazzjonalista kien diġà fl-Oppożizzjoni. Dak li huwa wieħed mill iżjed deputati qrib il-kap Simon Busuttil żied ukoll li m'għamel xejn ukoll għax dawk li rrefera lihom il-kuntrattur kienu xogħlijiet pubbliċi u mhux xogħlijiet li saru fil-privat. Dan anke jekk il-kuntrattur indikalu b'mod ċar li kien hemm xogħlijiet oħra fosthom xogħol li jagħmel għal Giovanna De Bono.